Fis-sfond ta' kriżi oħra li jitħabbat wiċċu magħha l-Partit Nazzjonalista, il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija sejjaħ laqgħa b'urġenza tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Din il-laqgħa li saret it-tnejn wara nofsinhar issegwi l-kunflitti li kien hemm fl-aħħar jiem fejn saħansitra waslu biex il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija ikun kostrett ma jattendix id-dimostrazzjoni li organizza Michael Briguglio, kunsillier tal-Partit Nazzjonalista flimkien moħrajn. Il-laqgħa b'urġenza ssejħet anki għax fl-aħħar sigħat il-grupp ta' madwar il-kap beda jitħasseb mill-fatt li hemm madwar 11 deputat li ddikjaraw li lesti jisfidaw fid-der it-tmexxija ta' Adrian Delija. Fi kliem imkejjen mid-Dar Ċentrali huwa dan li wassal biex Delija reġa' sejjaħ grupp parlamentari. Fost oħrajn kien hemm min instema' jgħid back to square one fejn ir-referenza kienet għal fatt li kollox reġa' mallura għal ftit wara li Delija laħaq kap fejn kellu kritika u attakki minn kull imkien. Il-laqgħa msejħa minn Delija kienet maħsuba biex jingħata rendikont tas-sitwazzjoni u jipprova jibgħat messaġġ b'saħħtu li hu għandu t-tesserati warajh. Iżda l-grupp tal-ex kap Simon Busuttil qed juża l-mowt ta' Daphne Caruana Galizia biex isaħħaħ postu fil-Partit Nazzjonalista. Bl-attakk fuq Delija jkun li m'għandux kredibilta jitkellem dwar is-suġġett wara li għajjar lill-vittma biċċa blogger fost aġġettivi oħra. Anke bl-emil tiegħu fil-pubbliku, Busuttil qed jagħmel ovvja li jrid jieħu l-kontroll tal-partit mill-ġdid. Saħansitra Delija kellu jassigura ruħu li meta jitkellem fil-Parlament it-tnejn filgħodu waqt l-estimi fuq l-uffiċċju tal-Prim Ministru ikun hemm dawk li huma ovvji fl-appoġġ tagħhom lejh. Fil-fatt issejħu biex iboġġu warajh Herman Schiavone u Cristi De Bono li kienu hemm fost 4 deputati biss, bl-oħrajn ikunu David Agius u Tony Bezzina li minħabba li qed jikkontestaw għal kariga ta' viċi kap għalihom kienet okkażjoni biex jidhru. La darba spiċċa Delija bdew jitfaċċaw oħrajn fosthom l-istess Simon Busuttil, Teresa Comodini Kakija u Kerel Aquilina.